Pultija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes u Mtall li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju. Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtallmalta.org. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Inselmu l-daw kollha li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, il-morda li jinsabu fid-djar tagħhom u anki fl-isptarijiet u anki daw kollha li qegħdin iseguna. Nofru din il-qudiesa bħala talb għal paċi fid-dinja biex il-mulejja tiddawl lill-mexxejja kollha għalli jagħmlu ħrithom kollha biex fi spiritu ta' dialogu jaslu għal veru ftehim u paċi. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolba fl-Alla ta' kemm il-darba ħna nqasni. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil. U billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar, ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, il-anġu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna jien Alla jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Il-ħarsin tar-Randan imqaddes mulej jimla li ruħna bil-ferħ, nitolbuk biex bis-sem sħiħ tagħna fil-misteru tal-għajt nitennew bil-frott kollu tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Hosea. Imxi, ħanerġgħu lura għand il-mulej, għax huwa tertaqna, imma se jdewwina. U sawwat, imma se jinfaxxalna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja, u mbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Narfu l-mulej u nfittxu narfu iżjed, daqskemm hu żgur is-sebħ, hekk il-ħruġ tiegħu. U jiġi bħalma tiġi x-xita fuqna, bħax-xita imwaħħra illi ssaqqi l-art. U x'naqbad nagħmel jien bik Efraim? U x'naqbad nagħmel jien bik Ġuda? It-tieba tagħkom qisha sħab tal-għodwa, tixbaħ lin-nida li tinxtorob kmieni. Għalhekk inġartom jiena bil-profeti u bi kliem fommi qtilthom u l-ħaq tiegħi joħroġ qisu dawl. Għaliex jiena tieba rrid mhux sakrifiċċju li tarfu l-Alla rrid u mhux vittmi maħruqa. Il-kelma tal-mulej.
Roddu ħajr lill-Alla. Jiena tieba rrid u mhux sakrifiċċju. Flimkien? Jiena tieba rrid u mhux sakrifiċċju. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien? Jiena tieba rrid mhux sakrifiċċju. Għax lilek ma jogħġbokx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sakrifiċċju tiegħi o Alla u qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Flimkien, jiena tieba rrid mhux sakrifiċċju. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjubitek, erġa' ibni il-ħitan ta' Ġerusalem. Umbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sakrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Flimkien, jiena tieba rrid mhux sakrifiċċju. Illum la twebsux qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru l-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla niżik ħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żinja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtej fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' jnejh lejn is-sema, ma beda jħabbat fuq sidru jgħid: O Alla, ħenna lija għax jiena midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar ġustifikat, għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelju għadna kemm smajna jurina din dal-episodju ta' dawn iż-żewġ tirġiel, Fariżew u Pubblikan. Il-Fariżew kien li kien għaref tar-liġi u l-Pubblikan li kien meqjus bħala midneb. It-tnejn marru biex jitolbu. It-talba tal-Fariżew kienet biss ftaħir fuq innifsu, fuq innifsu. It-talba li kienet jagħmilha lilu nnifsu, mhux lil Alla, għax kienet jitkellem fuq dak li hu jaħseb li hu. U allura it-talba tiegħu ma kienitx qed tiġi aċċettata. Imma it-talba tal-Pubblikan kienet waħda ta' umiltà, għaraf min hu. Kien fil-verità miegħu innifsu, għaraf li huwa midneb. Kultant aħna fil-ħajja ma nindunawx. Jista' jkun inkunu nies li nagħmlu tajjeb għalina u niftaħru bih. U dak
inaqsilna ħafna mill-merti li aħna namlu fit-talb tagħna. Imma fir-realtà dak li joġob lill-Alla hija li aħna narfu minn aħna verament li aħna mitinbin u għandna bżonn kontinwament l-għajnuna u l-ħniena u l-maħfra tal-Alla. Dak jagħtina l-kuraġġ, dak isaħħaħna, dak jaqqadna mal-mulej u dak bih narfu nikbru fl-istess imħabba tagħna lejh. Dan ir-randan hija naħsbu ftit f'dawk il-mumenti fejn aħna forsi ma ndunajniex u għaddejna kummenti anki fuq oħrajn għaliex kważi ringrazzjajna l-Alla li aħna maħniex bħalhom. L-istess bħalma għamel dan il-Fariżew. Ejja nitolbu l-mulej ħalli jgħinna biex aħna narfu li minkejja kollox maħniex perfetti. Il-mulej fil-Knisja sptara hawnhekk għandna il għaliex jasal biex ifejjaqna u aħna meta nersqu f'riġlejn il-mulej, meta niġu biex niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nersqu b'umiltà kbira. Il għaliex narfu li aħna għandna bżonn din il-kelma tiegħu li tħeġġiġna u tfejjaqna, din il-kelma tiegħu li ddawwalna u din il-kelma tiegħu li tagħtina l-kuraġġ. U hekk ukoll jekk jien nersaq lejn din l-Ewkaristija xi ħaġa li normalment nagħmel għax hekk imdorri u nieqafhem, mhux qed ngħin lil-nifsi, mhux qed nagħti ċans il-mulej jidħol fil-ħajja tiegħi, mhux qed nħalli spazju għalih biex jurini tassew min hu. Hekk nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina l-għajnuna ħalli matul dawn il-ġranet tar-randan li fadlinna, il-mulej jifskinna qalbna tassew għal dak li hu it-talb. Li aħna ikonna laqa ta' ħbiberija miegħu, diskursata miegħu kif tgħidilna Santa Teresa ta' Ġesu. Hekk nitolbu ħafna l-mulej biex jimlinna qalbna ħalli dan jiftaħna aktar għal Alla, inħallu l-ispazju aktar għalih u allura dak jiftaħna wkoll l-ispazju għall-oħrajn. L-imħabba tagħna tfisser tassew imħabba vera lejn Alla u lejn l-oħrajn. Nitolbu l-Missier il-ħniena biex jeħlisna mill-ħażen kollu tagħna u jagħtina qalb ġdida u joħloq fina ruħ ġdida. Aħna ntennu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għall-Ministri tas-Sagrament tal-Maħfra biex ikunu strumenti tal-ħniena tiegħek li terfa' il-bniedem mill-miżerja tiegħu nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal min hu mkabbar bih innifsu biex jifhem li inti tniżżel lis-setana minn fuq it-tron tagħhom u tolli xkejknin nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal min iħossu midneb biex jimtela bil-kuraġġ li l-umiltà tiegħu twassal żgur biex jaqla l-maħfra u s-sliem nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għalina biex nitolbu bl-umiltà ħalli int tagħtina d-don tal-fidi fik u ma nafdawx aktar fuq kemm nagħmlu opri tajba nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. U nitolbu wkoll għall-mexxejja kollha tad-dinja biex ikomplu jagħmlu sforzi kbar tagħhom ħalli jwasslu għal dialogu li jwassal għal vera paċi u għaqda fost il-bnedmin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom dak li għandhom bżonn, għal morda biex jisibu min jgħinhom jaqaf magħhom u għal dawk kollha li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
U Alla missier il-ħniena, aħna nberkuk għax nafu li jint qatt ma tinsa it-tiba u taħfer ħtijiet ta' wliedek li jersqu quddiemek sobina u niedma bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Inti, o Alla, bil-grazzja tiegħek issaffi r-ruħ u l-qalb tagħna biex nersqu kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek. Amen nitolbuk li aħna nirċevuhom minn għandek bis-solennità kollha nroddulek il-qima tagħna fis-sewwa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. O Alla missieri tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna nroddulek ħajr u nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifrudin minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwien bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek għanqal il-qlub biex dawk li kienu għadewa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi jwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu d-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-korikola tal-anġli li qatt ma jdew ixandru l-kobor tiegħek u jgħidu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġie fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, li jintat il-mitinbin it-triq li minna jislinna slim tiegħek. O Alla missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek int reġġajtna għandek f'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw l-biberija miegħek li ħija Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek daw l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. Li meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafidejh il-ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi waqt li xandar ħnina tiegħek taħ id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna ibnek ħallina dan ir-ranta mħabtek għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja nofrulek dak li inti stess tajtna is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Ljun mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isfijiet kollha u mal-poplu kollu tiegħek. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' dawajn taslim. Kif ġibart hawn madwar il-mejda tibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqaddsa Marija u Malla ma' raġel tagħha San Ġusepp u mal-qaddisin kollha. Hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissibu flimkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja taslim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fih li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik,
ونبقى نحبك għal dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin inti qatt ma tieqaf tagħtina il-misteri qaddisa tiegħek biex twassalna l-perfezzjoni. Għamel li aħna niċċelebrawhom bil-qima kollha ta' qalbna u nilqawhom dejjem fidi sħiħa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li sta kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fettħu l-applikazzjonijiet għal-volontira għal-pellegrinaġġ annwali Djoċeżan għal-Morda f'Lourdes organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju. Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtalmalta.org. Jiena mort għal-3 waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-laqat nibda l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-hom, kemm l-hom dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. Isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma tabtan ħalla sejn waqaf magħna, glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina l-inti omna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li tweritarina u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. U ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. L-ewwel misterju tal-fehm tal-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti f'smewwiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek li kull trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmija, kimberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmija, kimberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmija, kimberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmija, kimberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmija, kimberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmija, kimberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missi, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-tan Ġesu li twilet għalina rtikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwek kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Tini misterju tal-feħ, Sitna Marija Martezzu, il-qariba tagħha Santa Elizabetta. Is-siena li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek kull tritint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, palma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missi, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jismat tal-tan Ġesu li twilet għalina rtikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, għafilna d-nubietna, ħlisna minna tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Fit-tielet misterju tal-fehm ta' Xur Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missiena li inti bismewiti tqaddes ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu.
Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtani ġesu t-wiret għalina l-tukum li dem bħanna. U ġesu tija jaffrinna d-nubietna, l-isna minnar tal-infern, u l-ġenna l-ruħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Rabu misterju minn tal-fer, Zitna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom ġesu fit-tempju. Nissina li jinti bismawiti tqaddes ismek tiġi salt natek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naffru l-menu ħati għalina la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana ġesu t-wiret għalina tukum li dem bħanna. U ġesu tijaj għaffinna d-nubietna, ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwek kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Fil-ħamsu l-ħar misterju minn tal-fer, Zitna Marija u San Giuseppe tilfu l-binom ġesu wara 3 jiem sabitu fit-tempju, sabuħ fit-tempju, disputa mad-dotturi.
Missina li inti f'smawit jitqaddas ismek, tiġi saltnatek e kull tretint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dobietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem, ammen. Slimarik Sultana, tal-ħlina, ħajja l-ewa ta' matana. Slimarik, li l-ek najtu għaxaħna t-rufnati li teba. Ilek it-niedu għahna li nibku, nofu f'dannu it-tadmuħ, ejja mela fukata tana daw għalejna daw klajnejn tijak tal-ħnina. Urina għadatu l-flament, ġesu frottimbirek tal-ġuftijak, u għanina pija u ħelwa u verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa Missina li inti smewit jitqaddas ismek tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dobietna, palma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijak, berkinti fost nisamek il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missi eterna Alla. Ħen għalina. Iben Alla bdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu għaddis Alla. Ħen għalina. Spiritu mqazza Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' żbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqan. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina.
Mera tal-Qdusija, Itlob għalina. Tron tal-Erf, Itlob għalina. Bidu tal-Feħtana, Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. Amara ta' kull tiba, Itlob għalina. Warda mistika, Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob Torri għalina. ta' Lavorju, Itlob għalina. Dar ta' Deb, Itlob għalina. Arka tal-Rab tal-ġdida, Itlob għalina. Bib tas-sema, Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. Saħħa tal-Morda, Itlob għalina. Ken tal-Midimbin, Itlob għalina. Faraġ tal-Imniktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara, Itlob għalina. Faraġ tal-Migranti, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħen għalina. tlob għalina għaddishom Malla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għati li għanna għaddeja tijek mill-għalla nitolbuk li ngawdu dejjem s-saħħa fil-ruħu l-ġisem biex b'interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, kull meħlu simid wejaq tissa u ngawdu li għata dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, Slimalik ħarries tal-Feddej, u Arrus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Qaddisin kollha talla, Itolbu l-Alla għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina l-mirfudim l-għana tagħha. Naslu sa' urċata l-olja li Kristu mli Alla, miegħek jgħixu jisalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, birek l-isem qaddes tiegħu, birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem mażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, birek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santisma, birka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.